Is-sistema edukattiva ta' pajjiżna għandha bżonn riforma holistika urġenti. Dan fid-dawl tal-fatt li numru kbir ta' studenti m'għaddewx mill-eżamijiet tal-O-levels. Fis-qarrija il-Malta kien li tikkonsisti f'14 il-organizzazzjoni li flimkien jaħdmu favur id-drittijiet tat-tfal qalt li r-riżultati urew li 20% tal-istudenti li jagħmlu l-O-levels m'għaddewx minn dawn l-eżamijiet. Dan juri biċ-ċar li jeħtieġ jiġu indirizzati l-isfidi qed jaffaċċjaw l-istudenti fil-mixja edukattiva tagħhom. L-isqarrija tgħid li tnaqqis fl-ammont ta' studenti li għaddew mill-eżamijiet huwa ta' tħassib kbir. Il-Malta kien qalet li huwa fir-responsabilità ta' kulħadd li jara li l-istudenti jkollhom l-apparat meħtieġ biex ikunu jistgħu jirnexxu kemm akkademikament kif ukoll fil-ħajja personali tagħhom. Dawn l-organizzazzjonijiet li jaħdmu id fit mal-President Emertu Mer Luis Colero Preca qed jinsistu favur riforma komprensiva fis-sistema edukattiva li tindirizza numru ta' oqsma. Fosthom li s-sistema edukattiva tkun tista' tgħin lill-istudenti kollha anke dawk li jkollhom abiltajiet differenti, li l-għalliema jkollhom it-taħriġ u l-għodda kollha neċessarja. L-istituzzjonijiet edukattivi jkollhom servizz ta' għajnuna għas-saħħa mentali, kif ukoll ikun hemm iktar kollaborazzjonijiet u komunikazzjoni bejn l-għalliema u l-ġenituri. Apparti dan, il-Malta kien qed titlob lil dawk li jfassu il-politika, lill-awtoritajiet edukattivi kif ukoll l-stakeholders sabiex jagħtu iktar priorità u jinvestu fir-riforma edukattiva meħtieġa li tpoġġi l-benesseri soċjali u l-iżvilupp ta' kull student fiċ-ċentru ta' kollox. L-isqarrija tgħid li jekk isir dan kollu ikun il-vera pass il quddiem sabiex isseħħ il-bidla tant meħtieġa. Il-Malta kien temmen li permezz ta' ħidma kollettiva tista' tinħoloq sistema edukattiva li tagħti s-saħħa lill-istudenti sabiex isiru verament ċittadini informati u konfidenti.